għażel illi ġie hemmhekk u ma rreżenjax. Għażel li minkejja dak kollu illi intqal, minkejja r-responsabiltajiet illi kellu fuq spallejh, minkejja id-domandi illi tqajmu, ma derlux illi jimqar għandu nitfa' responsabilità. Ma derlux illi meta ġurnalisti Maltin u barranin nisaqsuh kif għandu jkollna l-fiduċja f'din l-investigazzjoni, f'dan it-tiftix, f'dan il-proċess, meta 6 darbiet illi kien hawn karozzi li splodew, karozzi bombi, inċidenti simili, mewtiet simili, u laqqas biss issolva wieħed minnhom, x'fiduċja qatt jista' jkollna illi din id-darba ħajkun hemm is-suċċess f'din l-investigazzjoni. Il-Kummissarju tal-Pulizija illi għażel quddiem id-dinja illi ma jerfax imqar nitfa' responsabilità. Iktar preokkupanti però illi il-bieraħ tlura ġewwa dan il-Parlament il-Prim Ministru qam quddiem il-poplu Malti biex jassikurana u qal illi biex ikollna moħħna mistrieħ u biex dan il-proċess verament mhux biss ikun imma jidher li jkun integru ġejjin il-barranin. U kellna nserħu moħħna. U dik l-ewwel darba li informana il-bieraħ tlura illi ġejjin l-FBI u ġejjin esperti mill-Olanda. Illum għal xi ħin fimna illi l-FBI fir-realtà kienu ġejjin Malta jew kienu Malta diġà fuq xi ħaġa oħra. Li mill-verità. Il-bieraħ il-Prim Ministru raġaġijaw ġewwa dan il-Parlament quddiem il-poplu Malti u għawċi kollu u qalilna illi l-FBI tqabdu jew ser jitqabdu għax huma esperti f'settur f'materja u taħna eżatt ta' xiex ta' triangulation għax qalilna qegħdin għall-avangwardja biex sal-aħħar ċentimetru ikunu jistgħu jindividwaw metodi u kif u kemm u bodijiet u distanzi f'dik li tissejjaħ it-triangulation. Għallinna wkoll li l-esperti Olandiżi għandhom expertise f'dik li tissejjaħ il-corpse reconstruction. Illum it-tielet verżjoni il-Kummissarju tal-Pulizija illi jgħid xi ħaġa oħra jgħid inqas mill-Prim Ministru. Il-Prim Ministru qisu kien jaf iktar mill-Kummissarju tal-Pulizija għax il-Kummissarju tal-Pulizija qisu qal jew informa li ma setax jgħid eżatt imma qal illi l-FBI ġewwaw minħabba technical expertise u l-Olandiżi għal ġbir ta' evidenza forensika. Għalli ma raġuni ġew il-barranin. Għall-ewwel raġuni li tagħna l-Prim Ministru, għat-tieni waħda, għat-tielet waħda li qalilna l-Kummissarju tal-Pulizija illum jew għax insertaw li ħajkunu għaw jew kienu għaw diġà. X'inhi r-raġuni? Aħna wedna illi l-oppożizzjoni ħatkun edaw biex tiskrutinizza dak kollu illi jagħmel il-gvern li tagħmel il-pulizija dak kollu illi dan il-proċess tant fundamentali issa mhux biss għalina imma għall-ġudizzju ta' pajjiżna għax id-dinja qed tassisti mill-ewwel mill-ftit illi rajna sissa dan is-serħan ta' moħħ m'għandniex diġà. Din l-informazzjoni allura illi jiena nistieden insaqsi nesiġi illi nkunu nafu liema minn dawn hija l-verità. Mistoqsija oħra illi ma qalilniex, ma taniex l-informazzjoni, ma serħalniex moħħna l-Kummissarju tal-Pulizija jekk minnu fih immedjatament wara illi seħħ dal-assassinju traġiku assikurax il-frontieri tagħna, għamilx is-secure border control illi huwa ovvju li kellu jagħmel ħalli jekk kien hemm xi involviment ta' xi barranin, jekk kien hemm xi ħadd illi prova joħroġ mit-territorju tagħna għandniex moħħna mistrieħ li dan ma seħħx. L-inqas
l-inqas serħan ta' moħħ illi seta' tagħna l-Kummissarju tal-Pulizija illi jekk aħna ridna perlumenu nkunu nafu xi ħaġa illi jekk xi ħadd illi kien involut f'dan ir-reat kien ħajprova jitlaq minn xtutna wara li ftit xhur ilu tiġa assistejna għal evidenza li telqet minn pajjiżna, għal nies li telqu minn pajjiżna, għal xhieda importanti li telqu minn pajjiżna, u allura l-verità ma tantx hemm ċans illi nkunu nafuha jekk din id-darba l-inqas għamilx dak il-minimu illi kellu jagħmel biex jassikura illi mal-ewwel daqqatajn imqar ikollna moħħna mistrieħ illi din id-darba ma ġarax l-istess. U allura għal darb'oħra, ftit minuti biss wara illi għaddew 3 ijiem u li smajna l-ewwel darba li dder il-Kummissarju tal-Pulizija biex forsi iserħilna ħarirna moħħna illi jew ħajrreżenja u jibda s-serħan tal-moħħ illi l-proċess li tlabna aħna li għandu jsir u allura jkun hemm Kummissarju tal-Pulizija magħżulu li gawdi il-komfort ta' din il-Kamra u l-fiduċja ta' din il-Kamra, minn barra li ma għamilx hekk, kulħadd assista, il-Maltin lawċin id-dinja kollha assistiet għal press conference, għal crime conference, illi mhux tal-li ma tatx is-serħan tal-moħħ, tal-li naħseb daħlet dubji kbar, daħlet biża kbira illi ċertament m'għandniex il-komfort illi qed isir l-aqwa illi dan il-pajjiż jista' jagħmel biex issir ġustizzja. Għax jekk dak li rajna, dak li smajna f'dik il-crime conference is the best that this country can do, mela vera maħna kapaċi nagħmlu xejn biex niggarantixxu ġustizzja. Jien ma rridx intawwa l-wisq, jien ma rridx nieħu ħin wisq, il-ħin tagħna ħanużawh biex ikunu qegħdin għajnejna fuq kull ġurnata, fuq kull siegħa illi ikun qed jiġri f'dawn is-sitwazzjonijiet tant importanti għal pajjiżna, fejn id-dinja kollha se tħares lejna, fejn id-dinja kollha se tagħti il-ġudizzju, fejn id-dinja kollha se tgħid isma' x'qed jiġri ġa din il-pajjiż. U dan maħniex qed ngħiduh għax aħna nixtiequ li d-dinja kollha tiġġudikana ħażin, anzi nixtiequ illi tittieħed din l-opportunità, tittieħed l-istedina tal-oppożizzjoni, tittieħed dik il-linja ta' serjetà illi nikkonċentraw minnu fih fuq l-iktar affarijiet importanti. Li ssir il-ġustizzja f'dan il-każ u li nerġgħu nibdew nagħtu s-saħħa lill-istituzzjonijiet tagħna. B'dak li rajna ftit minuti ilu mhux talli mxejna passi l-qudiem imma mxejna 3 passi lura u dawk id-dubji li kien hemm kibru, l-inċertezzi li kien hemm kibru u issa mhux qed ngħidu aħna ħatibda tgħidu d-dinja kollha. U dan huwa ta' preokkupazzjoni. U dan huwa xi ħaġa illi qed jikkonfondi il-Maltin u l-Awċin kollha. Imma aħna kif wedna maħniex ħanibqgħu sikta. Ħankunu viġilanti, ħankunu qegħdin hawnhekk, ħankunu qegħdin bil-wifqa nitkellmu kull darba li naraw nuqqas, niġbdu l-attenzjoni, nikkritikaw mhux biex nirbħu l-punti u vantaġġ politiku, imma biex naċċertaw illi f'pajjiżna tirrenja s-serjetà, tirrenja n-normalità u narġaw nieħdu semblanza ta' pajjiż fejn tirrenja s-saltna ta' dritt u mhux il-liġi tal-ġungla. Grazzi, Sur President.